L-asbestos huwa materjal li jikkawża l-kanċer u jintuża fil-kostruzzjoni. Materjal li skont 20 ex-ħaddiem tat-Tarsna u qraba ta' ħaddiem ieħor li mit bil-kanċer kawża tal-asbestos stess kienu esposti għalih ta' kuljum meta kienu jaħdmu t-Tarsna. U dan mingħajr qatt kienu formati bir-riski. Mawa News, l-avukat ta' dawn il-vittmi tgħid li l-gvern u l-awtoritajiet kienu jafu x'qed jiġri u li stess dan ma kienx il-każ xorta dan l-obbligu jaqa' fuqhom. Tistax titratta in-nies b'dan il-mod. Jiena għandi fatti li ressaqthom, jiena persważa illi il-gvern, l-awtoritajiet kienu jafu. L-avukat tispjega li l-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem taċċetta biss mal-10% tal-każijiet li tresqu qudiemha fil-fażi inizjali. Il-każ tal-eks ħaddiema tat-Tarsna wieħed minnhom. Bil-Qorti Ewropea qed tistenna li l-Gvern jgħaddi reazzjoni uffiċjali fuq il-każ sa Novembru li ġej. Dr. Galja tgħid li s'issa l-Gvern għadu ma taleb da risposta lill-Qorti ta' Strasburgu. Ngħidu f'dan il-każ l-istat abdika. Inti kellek awtoritajiet bħal huma l-awtoritajiet tas-saħħa, il-pulizija li kellha tagħmel investigazzjoni meta saret taf illi kien hemm dan in-nies kollha timutu. L-awtoritajiet tas-saħħa dawn it-tip ta' affarijiet ma sarux, jiġifieri l-istat hawnhekk qisu abdika mir-responsabbiltajiet. Minħabba dan in-nuqqas il-ħajja ta' numru ta' ħaddiema u l-qraba tagħhom ġiet affettwata għaliex partiċelli tal-asbestos kienu jaħlu mal-ħwejjeġ tal-ħaddiema u bekk jiġu f'kuntatt anke mal-qraba tagħhom. Dan kollu fis-serjiem ta' sofferenza għal dawn in-nies. Iktar u iktar meta tkun taf illi dik is-sofferenza tiegħek ġrat minħabba aġġir fejn inti kont ta' xi ħadd li naqas mill-responsabbiltà tiegħu mhux għax inti għamilt xi ħaġa. Imma minħabba nuqqas ta' awtorità. Dr. Galja tgħid li każijiet simili tal-asbestos ma jiġux preskritti bil-liġi għax l-effetti jistgħu jibqgħu jinħassu fit-tul u għalhekk wieħed għadu fi żmien li jfittex rimedju legali. Tisħaq li dawn huma sitwazzjonijiet inaċċettabbli. Tkun taf illi hemm sustanza li qed toqtol u tibqa' tibgħat konsabu konoxxenza in-nies fiha. Ma tistax, mhix aċċettabbli.